Għaddew 5 xhur u l-inkjesta dwar id-deal tal-wind farms fil-Montenegro għadha għaddejja. Eżempju ċar ieħor ta' kemm il-gvern ta' Robert Abela qed ikaxkar saqaj biex toħroġ il-verità kollha dwar dan id-deal skandaluż. Hemmhekk għaddejja l-inkjesta min-naħa tal-Ena Malta, hemm ukoll l-inkjesta tal-Pulizija. Jiena min-naħa tiegħi mqgħadx lura biex impoġġi d-dokumenti fuq il-mejda tal-Kamra, kont ftemt anke mal-Ena Malta illi mill-ewwel jinformaw lill-Pulizija u jkollhom open door għal kull investigazzjoni, għal kull dokument, għal kull ħaġa li jitlob il-korp tal-Pulizija. Mistoqsi minn dan l-istazzjon jekk għadux jaħseb li dan id-deal kienx tajjeb għal poplu Malti, il-Ministru tal-Enerġija Michael Farrugia wieġeb hekk. Bħala deal ma nistax ngħid illi kien wieħed ħażin fl-aħħar mill-aħħar sa jrendi fondi lill-Ena Malta jekk sar xi ħaġa minn wara jien nikkundannah. Dan l-iskandlu kien faqqa f'Ġunju ta' din is-sena. Deal li permezz tiegħu is-sit ta' 17 Black Jorgen Fenech allegatament daħħal 4.6 miljun euro. 10 tim qabel ma xtraw il-wind farms fil-Montenegro mill-Ena Malta, il-kumpanija Nexia BT kienet qed tiftaħ kumpaniji segreti għall-eks Ministru Konrad Mizzi u għall-eks Chief of Staff Keith Schembri b'konnessjoni mal-kumpanija 17 Black. U llum Nexia BT, Karl Cini u Brian Tonna spiċċaw blassi tagħhom iffriżati.